X'jiġri meta d-deputati Evarist Bartolo, Fredrika Zoppardi u Mario Gallia ikunu qegħdin il-Gżejjer Fiġi jgħaddu xi kummenti fuq żewġ tfajliet u wara ftit jindunaw li kienu Maltin. Jew meta d-deputati Chris Said u George Pollicino jibdlu l-kowtijiet ta' xulxin qabel ma jsifru. Dan huma ftit mill-istejjer li wieħed jista' jiltaqa' magħhom jekk jaqra l-ktieb Iċ-Ċirasa miktub mid-deputat nazzjonalista Mario Gallia. Dan huwa ktieb biex titħak, huwa ktieb li jdaħħek fih jisemmew diversi politiċi miż-żewġ naħat tal-Kamra, xi avventura jew praspura li spiċċaw għamlu jew istabu ruħhom fihom. Mario jispjega li l-ktieb fih aktar minn 160 storja li żgur se jnislu tbissima lil kull min jaqra l-ktieb. Fih iktar minn 160 storja u hemm madwar bejn 40 u 50 storja minnhom li qatt ma kienu deru qabel, anke fuq in-nazzjon, qatt ma deru miktubin għall-ewwel darba u qed jidhru għall-ewwel darba fuq dan il-ktieb. Madankollu l-maġġoranza tal-istejjer jafu l-bidu tagħhom mill-artiklu Iċ-Ċirasa li Mario Gallia kien beda jikteb lura fl-1983. L-artiklu ta' Ċirasa jiena fid-daħla ta' ktieb niddiskrivih bħala l-istorja ta' ħajti għaliex ili nikteb minn 1983, ġifieri ħafna nies jaħsbu li Ċirasa bdiet wara li dħalt fil-politika. Kienet Iċ-Ċirasa li daħletni fil-politika. Il-ktieb, pubblikazzjoni ta' Kite Group, huwa dedikat lil-om Mario Gallia li fi kliem Mario nnifsu kienet taqta l-artikli ta' Ċirasa titwihom pulit u terfaħħom f'suppiera li kellha fil-kċina. Il-ktieb li għandu l-istruzzjonijiet ta' Mark Xkembri jinkludi introduzzjoni mill-eks Prim Ministru u kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi u mill-awtur Trevor Zara, ħabib personali ta' Mario Gallia, u kelmtejn mill-awtur innifsu. Il-ktieb kien imnied nhar il-ġimgħa fil-għaxija fil-Parlament, f'attività li kienet indirizzata mill-Speaker tal-Kamra, Angelo Farrugia. Preżenti wkoll il-President Emeritus Edifene Kadami u l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, flimkien ma' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra.